Il-Ministru għall-Ekonomija Silvio Xkembri ħabbar li l-operat ta' Microtech Medical Malta Limited se jingħalaq bħala parti minn ristrutturar mill-Grupp Internazzjonali American Medline li bkollox jimpjega ma' 43,000 ħaddiem. Din id-deċiżjoni se taffettwa direttament lil 96 impjegat f'pajjiżna li bħalissa jaħdmu fil-faċilità fit-Technopark fil-Mosta. B'reazzjoni immedjata il-Ministru nieda taħdidiet mal-General Workers Union li tirrappreżenta lil ħaddiema u diversi entitajiet governattivi biex tiġi żgurata tranzizzjoni maġla u sigura għall-impjegati kollha. Twaqfet ukoll task force konġunta apposta biex tidentifika opportunitajiet ta' xogħol alternattiv b'mod partikolari f'kumpaniji li diġà indikaw li għandhom bżonn ħaddiema bħiliet speċifiċi bħal dawk ta' Microtech. Tnediet ukoll helpline bin-numru 25679207 li se toffri appoġġ dirett lil ħaddiema affettwati u għal kumpaniji interessati li joffru impjiegi ġodda. Fis-qarrija l-General Workers Union qalet li l-eluq tal-faċilità f'Malta u marbut esklusivament mar-ristrutturar globali u mhux mal-prestazzjoni tal-ħaddiema lejali tagħha. L-Union qed tiddiskuti mal-kumpanija biex tiżgura li ż-żmien u t-termini tas-sensi jiġu rispettati skont il-liġi. Iżda s-Segretarju Ġenerali Joseph Buġejja enfasizza li l-prijorità tiqpa' l-għajxien tal-familji affettwati u diġà bdiet taħdem mal-Gvern u diversi kumpaniji ewlenin fil-manifattura. Kemm il-Gvern kif ukoll il-General Workers Union assiguraw l-appoġġ immedjat u konkret biex dawn il-ħaddiema jsibu impjieg alternattiv fl-iqsar żmien possibbli.